Il-minuta tibda issa. Dorothy Abeyer Castillo, ħajjata u kostumista tat-Teatru Manuel. Allura, minn fejn bdejt? Il-mami kienet ħid, kont dejjem neħdi l-għalbiċi ta' drappijiet u nħid tal-pupi. Nies famużi li ħdimt magħhom. Ħdimt ma' ħafna nies famużi Maltin fosthom il-Mikbija Carmen Zuppardi. Barranin ukoll fosthom Jose Cura, Nisa Xiluma, Kristina Aguilera. Tkun eċitata? Dik dejjem tkun eċitata. Dan huwa teatru, xogħol tiegħu waqt teatru mhux film, film tieqa f'teatru tibda tispiċċa, għandek il-quick changes, għandek titlaħħaq l-atturi fil-ħin biex joħorġu fil-ħin. Huwa eċitament u naħseb li aħna nagħmlu mirakli kbar. Fuq x'iex qed taħdem bħalissa? Bħalissa qed taħdem fuq ġixofri, għandna musical, Jay ukoll, Toy Toy għandhom il-Pento, dis-sena, u għandna Halloween, play oħra għal Halloween.